Il-Partit Nazzjonalista llejla laqqa l-Eżekuttiv tiegħu biex fost affarijiet oħra jiddiskuti l-liġi li ġiet preżentata mill-Gvern il-bieraħ dwar it-tibdil fil-liġi li tirregola l-IVF. Fil-liġi li ressa il-Gvern fil-Parlament għall-ewwel qari hemm l-introduzzjoni tal-ifriżar tal-embrjuni. Is-sistema tal-IVF bħalissa ma tippermettix li jkun hemm friżar tal-embrjuni, imma bit-tibdil li jrid idaħħal il-Gvern, l-friżar tal-embrjuni se jibda jkun possibbli fil-proċess tal-IVF. Il-Gvern irid idaħħal l-friżar tal-embrjuni fil-liġi li suppost tipproteġi lill-embrjuni, liġi li oriġinarjament kienet ġiet introdotta fi żmien Gvern Nazzjonalista u fejn sal-lum tippermetti li jsir IVF bil-fertilizzazzjoni ta' massimu ta' 3 embrjuni mingħajr ifriżar tal-embrjuni. Issa l-Gvern irid ibiddel dan kollu tant illi beda l-proċess fil-Parlament illi bih mistenni jiddaħħal l-friżar tal-embrjuni. Bit-tibdil illi jrid idaħħal il-Gvern, ġenituri prospettivi se jkunu jistgħu jiffertilizzaw sa 5 embrjuni bil-possibilità wkoll illi jiffriżaw dawk l-embrjuni li ma jintużawx. Bil-mod kif il-Gvern irid ibiddel il-liġi se jkun hemm possibilità wkoll ta' donazzjoni tal-isperma, donazzjoni tal-bajda u donazzjoni tal-embrjuni. Dawn id-donazzjonijiet kollha se jibqgħu anonimi.